Wara xhur ta' ħidma, is-segretarju parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius de Celis inawgura maħsen ġdid li se jkun qed jipprovdi apparat kliniku fi 23 dar tal-anzjani madwar Malta. Il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva, Dr. Renzo De Gabriele, qal li kull dar se tkun tista' tordna l-proffiżta tagħha minn dan il-maħżen minn xahar qabel u għalhekk se tonqos il-possibilità ta' oġġetti mediċi li jistgħu jispiċċaw out of stock. Stor li tkun replenished, li tkun kollu biżjed u biex jagħti lil-ħadd ieħor. Allura wkoll aħna nibagħtu d-domanda tagħna lill-CPSU biex aħna nistgħu nirreplenixxaw dawn l-istors. U nibgħatu anke customer demand, ġifieri aħna nifforecastjaw kemm bejn wieħed u ieħor ħa nużaw fi tliet xhur li ġejjin, ħalli aħna jkollna materjal biżejjed ħalli kien għala xi ħaġa wkoll ikollna riserva adegwata hawnhekk. Il-maħżen qed iżomm mijiet toġġetti differenti bħal ingwanti, glucose sticks u apparat li jista' jintuża għal testijiet mediċi. Dr. De Gabriele spjega wkoll li djar tal-anzjani fin-nofsinhar ta' Malta se jingħataw skeda apposta skont il-bżonnijiet tagħhom biex kemm jista' jkun ma tinħolqilhomx skumdita minħabba d-distanza. Nagħmlu skeda biex aħna nkunu nistgħu nqasmu fil-ħin lil-homes kollha tagħna mingħajr ma jkun hemm dewmien, mingħajr ma jispiċċaw items out of stock. Segretarju parlamentari Anthony Agius de Celis qal li l-idea tal-gvern kienet li jinħoloq one-stop shop fejn min imexxi d-djar tal-anzjani jingħata l-għajnuna kollha li jkollu bżonn fejn jidħol l-użu tal-apparat mediku jew kliniku. Aħna wkoll ħajkollna f'dan one-stop shop stock ħalli jekk jiġri xi ħaġa ikun hemm addizzjonali biex il dik il-ħom partikolari li jkollha bżonn item partikolari nkunu nistgħu natuha biex bekk il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tagħna tibqa' dejjem tmur għall-qudiem tola u kemm jista' jkun in-nies li jkunu qegħdin jafdaw lilhom infushom għandna qed jgħixu kwalità ta' ħajja għoljhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.